Fadal l-aħħar ċans biex jinġabru l-biljetti għal kull min hu interessat li attendi għal kunċert mill-isbaħ A Night at the Palace fil-ġonna tal-Girgenti. Tkellimna ma' Aron Zara, il-kap tal-attivitajiet tal-Gvern, fejn qal kif din il-lejla wieħed għandu ċans jidħol fil-ġonna tal-Girgenti u jgawdi minn attività unika. Spjega kif wieħed għandu ċans s-satlieta biex jiġbor il-biljetti tiegħu għal din il-lejla b'xejn. Nar l-erba l-istedina hija għal kulħadd jista' jiġi madana kollu wieħed irid jiġbor biljett biex ikollu aċċess biex jidħol fil-ġonna anke wkoll għal dan il-kunċert. Allura se nkunu qegħdin niftħu il-bibien għada tal-Berġa ta' Kastilja sabiex bejn id-9 ta' filgħodu u s-satej ta' wara nofsinhar wieħed ikollu ċans li jiġi u jiġbor il-biljett tiegħu biex wieħed jista' jidħol għal dan il-kunċert. U qal kif dan il-kunċert huwa mirat għall-familja kollha filwaqt li huwa l-kawża nobbli. Bid-donazzjonijiet se jkunu timmorru kollha għall-annimali fil-bżonn. Kunċert għall-familja kollha bis-sem tal-Orkestra Filarmonika Nazzjonali ta' Malta u allura tkun okkażjoni sabiħa minkejja li wieħed jiġi hawnhekk mingħajr l-ebda ħlas għaliex dan huwa kunċert bla ħlas, tkun okkażjoni sabiħa li wieħed jagħti d-donazzjonijiet tiegħu għal dawk is-santwarji tal-annimali u biex ngħinu wkoll dawk il-volontiera illi jaħdmu b'dan l-istess ħan. Allura apparti li wieħed se jkun qed jiġi u jieħu gost u jiddiverti bil-mużika mill-isbaħ li għandna, l-għan ta' dan il-kunċert huwa wieħed daqstant nobbli, allura nħeġġeġ minn hawnhekk sabiex flimkien minn nhar l-erba' li ġej fit-8:45 jiġi hawnhekk u jieħu gost b'dak illi għandna preparat għalihom.